Nilqakom għad il-podcast tal-lum. Il-mistiden tagħna huwa Debattista. Carlos huwa wieħed mid-diretturi ta' Tixtiequ. Miegħu ddiskutej diversi suġġetti kif ukoll fuq il-paranormal u l-ħsieb warajh. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Carlos tal-li l-għajt l-istedina ti. Grazzi li l-ek tal-istudentni u proset. Xtaqt nistaqsik kif jiġuk l-idejat biex tiktebek l-scripts u minn fejn? Minn kullim kienu, mill-ħajja li t-teħx, mill-nis li tara madwarek, mill-istejja li tisma, minn kollox, minn ħajtek. Ili niktab minn kont zaħir. Maqqas bdejt fit-television b'kombinazzjoni għax ħabbati għaj daħlitni, għax għas kont bil-kem kon nara television jien. Unbad ġiddi l-istoria, insomma, Ġizel, għadna nikdbu. Jien kon nikteb qabel, ma kon nikteb affarijiet kompletament differenti, ġieli science fiction, fantasy u hekk. Jena kont rajt Tolkien, Lord of the Rings, unbad Silmarillion, unbad kollha, insomma, kull ħaġa Tolkien rajta. And I was hooked to the genre, I was hooked to the style. Għara bdejt nikteb fantasy stories, but il-tqajt ma' dil-persuna, ma' Abigail, bazzgħant il-lum il-business partner tijaj, u għatli għanna dal-proġett fit-television. U spiċċajt fit-television. U minn emmek bdejt nikteb, ekku bdejt. Ġifiri dawk l-affarijiet li kont tħobb taqra qabel influenzawk li tikteb u hekk. Iva, mela. Jena seb Ġizel ħareġ ħafna minn dik il-fantasija gotika li kienet Ġizel fl-aħħar mill-aħħar, ġifiri. Mejja naħseb għal-maskli, it-fajli, il-fjuri. Mejja, definitely. I like the magic in the mundane, in everyday life. There's a lot of magic in everyday life. And I love it. Niktar li kont August, nar deċiduti. Nar deċiduti kien ħelu ħafna. Kien tajja. Ejja, deċiduti kien ħelu ħafna. Deċiduti għandu storja dak wara evangelisti. Ridna nsibu xi proġett ġdid nagħmlu, bdejna ngħidu ħanerġgħu nagħmlu drama, tkissirna biex għamilna evangelisti, konna meħlubin, konna broken. Plus illi konna ġejna minn Ġizel, mbagħad evangelisti, ġifieri drama wara drama, heavy, sad, heavy emotions, murder. We needed a change. We wanted to change our style and our identity and in a way our spirit. U poġġejna bil-qeda bdejna ngħidu għall-ewwel mora dejjem fejn konna mmorru drama fuq il-fatati u għal ħafna dejat insomma iffurmat l-idea ta' drama fuq il-fatati u fuq li jkunu jgħixu ġoddan il-dan, ġoddan il-stabiliment u jħontjaw in-nies. But it wasn't working għax another drama, But jaqbas wieħed minna mit-tim msejt min eżattament. Inti kont Abbes Mirko, u jgħidinna, għalix ma namlux komedi. U għadna, komedi. U bdew ħirġin l-idejat minn, and we were on fire. Għadna, this is what we're doing. U morna fuq deċeduti. U għadna għost ħafna, kien esperjenza sabiħa. Kontu pjaċirna, kien komiku fl-istess. Kenna team vera tajjeb, kenna team of actors, team of directors. The whole extended take. Tħares li jenmewt minn aspetti ieħor ukoll ma l-idea dwar deċeduti mbagħad ifformat illi nittrivializzaw il-mewt. And we laugh at the fact that we have to die, but you know what? Maybe this is how it is. You're still here, but not exactly here, and you still don't like the young ones, and those dynamics really started to play really well against each other, and we went with it. Tajja, fek li kif naqbat nejlek taħda minn aspetti ieħor. Jena, suppost għanna namlu podcast ma' waħda tal-funerali, u għandina request strambi bħala l-aħħar prank tiegħi. Zom. Dik il-sentenza dik kif taf kemm loaded
L-ewwel bnejt li idea ta' funerali, darkness, il-lista minn xħatajt, un bad tfajta fuq prank, un bad le. Istra, that's a very heavy subject. Oh. Ma jenna għada minn aspetti ieħor, fimxi li t-nejna jisimu. Nemmen li jekk it-tmut, mux just tmut, man. Death is just a concept. Death is Kif naraħħajien, mill-aspetti għal-ħarajien. Yeah, I think you're right. That is a journey. It's not even, it's like a doorway. It's a doorway, and you open that door, and either you want to see wow, or you want to see nothing. So it's an interesting conundrum, misteru interessanti. Għatna nprova tifhem jekk hemm xħajja l-ikbar żewġ misterji, jekk hemm xħajja wara l-mewt u jekk hemm xħajja oħra fl-univers, jekk aħniex waħedna. L-ikbar żewġ misterji. Mhux tiki? Dik il-kurzità li ġalitni. Min aħna u għaliex hu, min aħna u għaliex. U għaliex, eżatt, that's it, tipprova tiskopri minn. Naħseb il-ħaġa li nagħmlu aħna. Kull ħaġa li nagħmlu denial of death, rajtu? Insejta minnu, soltu niftakru li ma palissa ma nistax. U jgħidlek aħna qegħdin hawn biex fl-aħħar mill-aħħar nagħmlu minn kollox biex ma niffaċċawx il-fatt li rridu mmutu. Ġifieri. Trajtu denaj. Mid-Dalai Lama, sa l-Papa, sa Adolf Hitler, sa Madonċi Buddha, mhux il-Buddha, ma anyone, sa aħna edinaw biex insibu ħafna distrazzjonijiet. Femtu nidentifikaw bħala jena kittib, inti podcast, fost affarijiet oħra, minn flok niffaċċaw il-fatt li aħna annimali mennu ħammutu. U dik hija l-mistoqsija. Għamil żmien insegwi il-wieħed Keith Parsons fuq YouTube. U verament interessanti għall-aħħar. Għax dakin jistudja fuq il-mediums u affarijiet oħra. U plus, n-nies taqablu li għamlu riċerki u hekk, u jisu li hemm xi ħaġa men. Bħala milli jitfaw fuq il-daraw tal-YouTube, il-clips, jisu kif naqbad ngħidlek, jisu qed jgħidilna hemm xi ħaġa men, ma hija inspjegabbli. Ma f'liema sens. Jisek tmut u tmur ġorom oħra. ġo post ieħor. Like isek tajt simulation. Eżatt. Yes. Eżatt. Yes, I must admit that sometimes I do see it that way. This is a simulation and palissa nifollow jien ninsa l-ismijiet. Again, I'm following this person he just brings up the theory that this could be a simulation. And you know what? Sometimes I feel it could be. Like things repeating themselves, like deja vus. You like dreaming and things start to happen. So it's like maybe you're uploading some kind of program for that next day or the next month or the next... Yeah, but then again, who knows? It's interesting. Everything is interesting. Everything about this place is interesting. Everything is very detailed, precise, exact to give you an experience of the real. It's perfect. Kif taħsibha, per eżempju, fuq di teorija, the people that suffer the most shine the most? Yes, of course. Trial by combat. It's the same principle. The more you are tried, the more you have the opportunity to shine. But you also have the opportunity to descend into abject darkness. But what makes life is that pain. Otherwise, it's nothing. It's a process of purification so that you can ascend to the next level, whatever that is. Fatti naħseb li l-iktar feeling li jħoss il-bniedem huwa naħseb is-sofferenza. Sofferenza meta jkollok loġieħ, sofferenza meta tkun kif naqbad ngħidlek kollok heartbreak ma' xi ħadd jew min naf ġlied. Sofferenza dejjem tipperswadixxi. U dik l-iktar memorji li tħobb għalkemm iweġġawk.
Għax it took feeling, it took emotion, whatever the emotion, it took emotion. And on some level we crave emotion. So that's the closest to, I don't know. So yeah. Biex tħossok jisek Happy. Happy u high. At peace, eżatt, at peace. So high is being high, at peace. So, yeah. L-ewwel darba li nikkomunika ma' xi ħadd fuq dil-biċċa xogħol u jisni nitgħallem xi ħaġa ġdida u bħal speċi ma tantx issib min jaqbel magħha dil-biċċa xogħol. Le għax, ħana jekk jiena I've lived my life as much as I could with my blinkers wide open. Ġvina, nara and I don't judge, I just evaluate as much as I can. So I'm open to any explanation, really, because ultimately what matters is that we give ourselves some explanation. Because saying there's nothing out there is the worst, is not the brightest idea. Tifhem? Ġifri, temmen li hemm xi ħaġa. Hemm xi ħaġa żgur. Aha. L-esperjenzi li Esperjenzi. taraw skawek. Eżatt. Le, esperjenzi Ġaluk taħseb jien għandi trawim nisrani, I mean like Roman Catholic, mhux hekk. Allura inti mill-ewwel tibda hemm ċerta connection ma' xi ħaġa, ma you're not sure if it works for you or not, is it precise or not, but you're always aware. And then you go through, I went through a period of big rebellion. Fiat, atheist, man, there's nothing out there. There's nothing at all. Forget it. And I was never like 100% there. I was just like 95% there, 90% there. So it's at 5%. But ċin opportunità u mort nagħmel ayahuasca. Din hija mediċina mis-Sud Amerika, mill-Amazon, very ancient, primordial. U jiġi insomma tajt ma' xaman u tagħmel iċ-ċerimonja. And I was a bit scared because I knew it was something potent that could affect me, and so I had to be careful. Because the medicine is basically plant medicine from the Amazon, and you drink it and it gets you. Insomma, u tħaldi l-esperjenza u kelli l-esperjenza 3 tim verament intensivi. U li preparajt, mux kif Le, preparajt sew, le, bro. Jek ħadot titkellem fuq ħin tispjegalhom kif għamilt inti, le tispjega xejn. Le. No, this was professjonali. No, da jiġi xaman mill-South America. He's the proper thing with music and there's with his people, and you have a proper ceremony, and it's beautiful, it's transforming, it's very serious. Il-preparament tagħha jinvolvi ġimgħatej ta' sawm, you go vegan, not insum kompletament, ma you go vegan, you refrain from all vices, and I mean all vices, kompletament, the big 3, and you meditate as much as you can. And then you go there and she treats you beautifully, and she's an incredible teacher. You don't prepare and she punishes you. You won't enjoy it. It will be very grueling. It will still teach you, you'll still enjoy it, but through suffering rather than through joy. You know what I'm saying? Interessanti. It's very incredible. It is incredible. Importanti li jismani kun li tjamela xaħ professjonali. Le, importanti. Għaxi Mish ħaġa. Lejx mish ħaġa tal-lopi, it's not, we don't even call it a drug, it's not a party drug, it's a medicine, and it operates on your freaking soul, man, or whatever you want to believe you have. So that's it. Nemmen li aħna il-ġisem tagħna huwa l-antena u l-moħħ tagħna huwa is-soul. Yeah, maybe your whole body is the soul. Parts of, Kif? Your mind can't survive without the body, your body can't survive without the mind, probably. So they have to be together, so... Align. Yeah, check. And that's when you're happy,
when your mind and your body are in line. This is why you train, you eat healthy, you follow good paths, you think good thoughts, you take the right choice that you know is the cleaner choice. It's hard, though. It's very hard. But you try. And ayahuasca shows you how and tells you you're not freaking alone, man. You know what? You're part of the universe. The universe. Yep. It's incredible. And it changes you. It does. Ifhem, pala kif taqbadni l-esperjenza hija sabiħa, ifhem. U kuluri differenti, kollox differenti minn palma nejtin. Ġifiri, inspiegabbli. Anke l-feeling ta' wara tibdlek ħafna. The joy, you get joy. Ma żmien mbagħad xorta ma It gives you back your joy. It does. Jispiċċa xorta paper ħaxix. Le, ħanajdlek xi. Ma teklirjakx. Għaxi proċess, man. Ma tistax tagħmel darba hekk. It is a process. Ġinti tieħu darba. Mbagħad terġa' tieħu. Mbagħad you're okay, you're like living your life, and then you remember, I want to reconnect. U tmur ċerimonja oħra. These are ceremonies, man. Tifhem? It's a process. It's not like bang. Ħad battery. No, you have to build. Għax inti ħatibqa' taqa' u bad tiġi lura u terġa' taqa' u tiġi lura u forsi terġa' taqa'. Ma with time tieqaf taqa' and you become it, man. Yeah, it's a process. Ġieli, kellek xi esperjenzi jekk ta' paranormal. Dina mistoqsija interessanti ħafna. Naħseb li kelli. Għax naħseb li kelli. U mux darba. Quite a few times. U tista' tirrakkontalni Meta kont iżgħar. xi ħaġa? Meta kont iżgħar minn dim kont noħlom ħafna jiena. Ħafna. U nara ħafna affarijiet fil-ħolm. U kind of ġili kont nara per eżempju nkun għaddej minn ximkien, medhom nisma' xi ħoss u nkun ħlomt tul post, man. Nadrom wara dik il-kantuniera hemmhekk hekk waqtaħħa ċupp idur. Darba qiegħed Londra, qiegħed Eton College konna tlajna fencing tournament. U konna mixin il-kejder tagħna u t-tim għalli konna tlajna fisem St. Paul's Club fisem Malta, fencing tournament. U we're walking towards, għax għalunna għadilon fejna għalunna fejna xismu għadilon fejna il-gymnasium għammur trenjaw. Għalunna għaw nizlin dik il-hill tilawa un bat ħassibu li ximkien lem bla bla bla. Ma nafx kif għalaw jenna. U minkum miexi u f'daqqa saqajja laqtet grada tal-ħadit u għamet pling over a very small channel of water at the foot of the hill. Something went on, għattilom fuq rugby pitch. U għataħa għattilom guys fuq rugby pitch. Nitilaw nsibu rugby pitch. U għadbaqa kif kont taf? Eja titin, għatma mort. Eja u ġat li ġit l-darbi toħra. U ma tagħtix kasu. Ma mbagħad hekk titkelli anke darba pereżempju kont qed niffilmjaw. Di koinċidenza, jiena kattilat sa coincidence, but it is it? U il-kalattur ma tiegħi kon qegħdin between the scenes u għatlu hawnhekk għatlu jgħidu li kien sptar tal-Ingliżi dal-istabiliment. U daqalli ma naf min jaffejn għal-kamra mortuarja. Għatlu immorru fitxuwa speċi ta' biex nitnejjek jien. Le morru. U mornek da nitlu ġo courtyard, man. Nitlu ġo freaking courtyard. Għaskenet kamera, it was a courtyard. Jienu u nħossu dil-kesħa. Issa da konna għanna nifilmjaw ġunju, imma dil-kesħa stramba u tqila, man. Itħoss isu dark shadows. But you don't see them, you just feel their presence. Uħares lejja, għalli għatlu tħossa l-kessa, għalli għamenta. Tlaqna l-barra minn għawta,
U tlaqna l-barra minnaw. Tlu dik x'kienet, naħseb il-temp, mhux il-temp. Naħseb kienet sħaqba, it-tip. Kienet sħaqba. Misma li. Unstajnija. Feeling kien jisu Dark and sad and heavy and sorrowful. Grief. We're walking down, dak jitla l-handyman ta' dal-establiment. Għadil, wow, George, isma. Għaxan kan sejnija. Għalna, tlonek kienu xi kamra mortuarja, tlot nfittxuha. Għalna ħija, tlok kif ġejtu minna, għalli dik il-courtyard. Assja. What is that? Is that a coincidence? Maybe, who knows? But, konet induru, għanluk mamma xej, dik il-courtyard. Strange, very strange. Smajt storja simili, imma dal-feeling li tgħid inti baqa' jippersekwita l-bniedem sakemm mar id-dar. Mar ġo post, ġifieri, u ħaseb li ħajkun qiegħed sejf id-dar fil-kamra tiegħu u baqa' jħoss dak il-feeling sakemm qabad kellu jitlaq u jmur jintaqa' ma' sħabu. Tant kemm kien. It's sadness, Ġifieri xi ħaġa, però dal-individwu kien ra xi ħaġa wkoll shadow. Taqsam hekk, ġifieri. Estra, lej ma qatt ma rajt xejn. Bħala ta' paranormal. Le, qatt ma rajt xejn, le xejn. Però xorta paranormal l-esperjenza tiegħek. Għax mhux normali. Le, mhux ma nafx ngħidilha. Kien hemm oħrajn. Tippjaġa r-realtà. Kien hemm oħrajn. Kien hemm oħrajn. Jekk ikunu, pereżempju, jekk ikkonfermaw xi ħaġa simili bħalma tgħid inti l-remote viewing huwa reali, ma nafx jekk taf x'inhu remote viewing. Mela. Hemm ċans li r-realtà li ngħixu fiha hija kollox connected. It is. It is, man. Mhix scientifically proven, dejjem tittara li jgħidu ma. It is connected. Jena l-istess naħseb li hija connected. But what do you mean by connection? Qed tifhem x'qed ngħidlek, ġifieri, it is connection in ways that we can't even begin to comprehend. L-aħħar milux kont qed nisma' xi ħadd u beda jispjega, jipprova jispjega. Għalek immaġina we are one entity, but you are a cell on the tip of the finger. So you don't know the will of the great entity, you don't know it. But he is moving you. Could that be it? I don't know, but it's a very interesting thought. Could be mela li suffering feeds it? Huh? Suffering feeds the entity? Yes. Suffering feeds emotion to the entity because the entity cannot experience this creation without us. We are the avatars of the entity to experience every story ever told in his plaything universe, maybe. But yes, that's. Għalek jena naħseb li that is just a concept. Jena kif naħseb jena jisu il-ħajja tagħna hija played scene by scene u dejjem terġa' tirrepeti ruħha kif naħseb jena dejjem. Ma nafx. Il-ħajja tagħna played scene by scene u dejjem tirrepet. Yes. That's one way of seeing it. Għax kif toqgħod taraħħom l-affarijiet pereżempju jkun hemm min ikollu déjà vu. Jiena déjà vu qatt ma kelli déjà vu. I thought I had a déjà vu, ma kienx déjà vu. Fim? Imma hawn min ikollu vera déjà vu. Bħal mettejt inti. Ġifieri tkun taf x'ħajjiġri jisu. Yes. Jew rajta in a short scene. Maybe it's not about li tkun taf x'ħajjiġri, it's because everything is happening all the time at the same time. So, and the entity feeds on this because the entity is life itself, man. So the entity, the more you play at life, it lives. Fimta? Mux taħseb rigward ħajja barra dal-univers intelligenti? Dik oħra. Diffiċli, ma jina iktar plausibli mill-li li għandek univers ta' biljuni, triljuni ma nafxiex ta' stilel aħna biss edinaw tkun vera sed tkun vera d-dezoli tkun vera
Listen, you can't really trust us with one freaking planet, bro. You're gonna fucking trust us with a bloody universe. Come on, so make them small, ħalli they spread slow. That could be a way of seeing it, but it would be sad. Men sens tgħid jaħxu pjaneta bil-wahx. Mhux hekk huwa, għadha parassita. Jekk tarana kif aħna we spread across the globe, it's very parasitical. As in, I wouldn't call it a cancer, but it's pretty fucking close. Ġabdejna ħamġu fuq Mars. Vera, ħallajna l-iskart fuq Mars. My God, nisperaw Maltin. Phobos u kol ħamġna u kol. Kif ħamġna Phobos? Phobos kienu batu probe, il-Russi. U kien jismu, kienu batu 2, Phobos 1 u Phobos 2. So? Phobos 2 jew 1 waqaf f'nofs kif kien sejjer hemmhekk tilfu l-kuntatt. Ir-Russi dan? Ir-Russi. Phobos 1 minn għalija wasal fil-post. U li mkien x'kien il-post? Amarda, Phobos. All right, okay. U kif wasal hemmhekk l-aħħar 3 images li bat lura jew 15 images sara sibiex Mirko. On the dark side of the moon at-tajt. Le, fuq ta' Mars. All right, ostra. Għax Mars għandha 2. Fimtek. Satellites iduru. All right. U dal-ostja, s-satellita l-aħħar images li ħadet kienu 3 ritratti jew 15 asna xi 15 sekonda xi ħaġa. Footage? Footage UFO kbir men, sakemm inkalli jaġġa fih. Oh ejja men. Ejja, mela, hemm qiegħda. Oh ejja men. Ejja mela. Ma this is fact, yo. Jaħsbu li ma jekk tara shadow ġoġiex daħlet is-satellita di Phobos. L-impatt sar ma dal-oġġett li kien qiegħed maqtuħ minn fuq l-art ta' dal-qamar. Oh ejja men. Ejju ħajsibilna Amerika. Illum jagħmlu kollox ta' bil. Da 80s men, jew 90s insejt, mhux issa men. 1989. Oh, before the whole CGI revolution. Mux għalek għadnejnek. George Knapp. Jista' jkun imma George Knapp, taf minnu? George Knapp, dak li ħareġ bl-istorja ta' Bob Lazar. Dak għadu kemm ħareġ. L-istorja ta' Bob Lazar x'inhi? Mela, Bob Lazar fil-1989 kien ħareġ li kienet jaħdem fl-Area 51 fuq dil-spaceship li kienu jsejħula l-sport model. Okay. Kienu għedin jagħmlu back engineering fuq għani. All right. Issa, fl-istorja ta' Bob Lazar hemm ħafna inkongruenzi. Ejja. Issa, imma illum il-ġurnata mexxin għal dak li kienet jgħidu. Sa ċertu punt. Qed jitkellmu fuqhom open li l-huma fis-Senat qed jitkellmu fuqhom issa. George Knapp. Imma ma nafx, George Knapp li ħareġ biha l-istorja kien mar ir-Russja. U kien ilu jgħid minn 90s li r-Russi kellhom footage ta' UFO forma ta' piramida men. Minn 90s, issa ħareġ fi 2019 jew 2020. U kif jista' jkun? L-ewwel footage ta' piramid għal-Madonna dalaw. Flying. Mill-Amerikani. Għax inti r-Russi, il-KBG għamlu l-ikbar investigazzjoni tal-UFOs li qatt saret fid-dinja, iktar mill-Amerikani. Vera jew? Mala biċċajt. Dawk kellhom esperjenzi fuq submarines li ntilfulhom fejn il-Greċja, għalhekk hemm dak il-film jismu Red October. Red October dak fuq UFO kien. All right? Is-signal kienu jaqbduh l-Amerikani għax inti huma kienu jimxu mhux jimxu treżi. They were tracking an UFO. Eżatt. Oh ejja men. Ir-Russi kienu qed jiġru. Wara dal-ostja UFO. Issa daw kellhom. U il-Russi kienu jafu li kien UFO minn għalihom. Ir-Russi kienu 100% ċerti li kienu UFO. Issa il-kaptan ta' dal-ostja submarin ġie għala żobbu minn ta' fuq għalhom isma' jiena daħan niġri wara dal-UFO. Fimt? Huwa jisu għamel ammutinament. Fimt għax qabad danaw. Mhux il-kaptan, sorry, ta' taħt il-kaptan. Ma fimtix di. Mela, ir-Russja tiġru għala l-UFO. Ir-Russi identifikaw dal-UFO kienu qegħdin bis-submarin. Fim? Dak iż-żmien kienu ħajppruvaw jaqalgħu revoluzzjoni fuq dil-biċċa xogħol. Għax huma kellhom l-ewwel state of the art submarin ir-Russi. All right. Issa ma kienx hawn bħalu dal-ostja submarin. U ħareġ bih u ta' taħt il-kaptan
Kien għamel ammonitament fuq is-submarin biex jiġru wara dal-ostja UFO. Umbat bekk kienu daħlu l-Amerikani għax kien mar fil-Black Sea, fl-ibra internazzjonali, u baqgħu jiġru warajh. Umbat ġara. Xejn, l-istorja spiċċat li ħareġ u daw resquh bħala ammonitament kontra il-Madaraxa. Eżatt. Umbat ħareġ dak il-film Red October. Umbat jekk tibda tisma' l-interviews ta' dawk li kienu għedin ġewwa is-submarine. Jisom screenplay, man, l-istess klim eżatt bħala x'esperjenza huma u hekk, fim. Vera. Jiġifieri inkonsistenti l-istorja tagħhom. Ekku. Jisom tawhom isma' l-istess page, inti taqra di. Istja. Allora minn konklużjonijiet, fim, hemm ħafna ħabi. Per eżempju, ħarġu il-biraħ l-ula jew il-bieraħ meta kien. Il-biraħ l-ula ħarġu footage ta' ballum. Palma ġbidna aħna, ġifieri, għaddej minn fuq l-Irak, minn fuq dan hawn spy plane. Le, li qed joħorġu ħafna iva, dik veru. Ma kif għatliku, l-aħħar darba, għonet naxi klip ta' danaw, għat jiddiskutu għan the US Senate. Imma mux ġifiri if or maybe, what is what? You know? What is that? What are you doing about it? Like it-tip. What do you classify as? They're talking about something that they know is there. Għat jiklassifikaw bħala trettu. Għat jiklassifikaw bħala unknown. Bħala tret, għax inti għandek il-traffic, l-air traffic, jista' jikkawża kien hemm pilots li sofrew ġrieħi minn esperjenzi li kienu close proximity. Daqshekk? Mela. Estra? Minn radiation burns. U ejja. Mela. Minnhom qed ifittxu l-Gvern Amerikan bħala rikompens. Għaliex? X'jaħsbu li hija xi ħaġa teknoloġika mill-Gvern Amerikan. U l-Gvern Amerikan. Mhux aħna. Mhux aħna. My God. Ġifieri, daw mhux issa ilhom jiġru dal-affarijiet. My God, this is big, L-Iran kien It's getting bigger. It's getting real. L-Iran qatt bħadd ma ta' kasu l-pilot tal-Iran. Ġafari il-pilot kun jomu. Dan pratikament ġara wara UFO. Fimt? U ma kellux l-sjut biex ikun jista' jevitaħ u la kellu armamenti xejn, imma dal UFO beda jagħmel manuvri li juħdulu għalla split second. Li juħdulu ħafna x'ismu kif naw il-G-force fuq għax ma kellux is-sjut xejn. U biex jittekiljaħ biex jaħrab minnhom. Beda jagħmel daw il-manuvri u jerġa' jsibu eżatt ħdejh. Għalla problemi ta' xej. U ħadd ma ta' kasu, issa bdew jagħtu kasu l-Ġafari. Mhux da li kien hemm tan-Nimitz, tan-Nimitz, all right, l-iktar wieħed magħruf. Tan-Nimitz li mu? Tan-Nimitz ta' 2004, 2007 kien. Insomma, 2004 kien hemm dan hawn Fravor, Commander Fravor u Alex Dietrich li kienet da ġo aeroplan ieħor. Daw kien hemm 4 pilots kollox, kien hemm daw li pilot navigator tal-armamenti. Eżatt, il-navigator, l-engineer. U Tomcats kienu? Li F-18s kienu għedin fuq danaw Golf tal-Mexico jew California. Insomma, ximkien l-lem ġo dawk l-ipra. U daw irċevew mill-aircraft carrier xo huma kienu għedin training. Irċevew mill-aircraft carrier għalulhom morru ċekjaw it-tali post. U waqt li kienu sejrim daw jgħidulhom isma' daw inna narawhom jinżlu minn 80,000 feet, jiġifieri minn fejn jaqbad ir-radar, u jaqbgħu niżlin saw ximpit maqtwaj mill-ilma. Istja. Fi split second. Jiġifieri fil-li qegħdin fil-li pum. U marru jinvestigaw, u kif marru jinvestigaw, da l-istess kif resaq viċin. Il-UFO qabattiela hekk u prova jaqta il-corner biex jilħqu, biex jiġi warajh u kif wasal miegħu, bum, tal. U ma laħaqx miegħu. Istra. U mbagħad reġgħu ħarġu warajh u qabdu bil-flier, bil-kamera. Il-lustra, they have footage. Imma flier, ovvjament, da mhux diżinjat biex. Mhux hekk.
għall-armamenti. U huwa colder than the air around it. Istra. Jekk toqgħod tara l-filmat u dara daw li jibdew jitkellmu fuq il-filmati u jinvestigaw, huwa colder għalla kif jista' jkun men. Xi ħaġa kiesħa ma tagħmilx għalla Enerġija, no dissipation of anything. Kull ħaġa li tagħmel l-enerġija tarmi xi ħaġa Mhux hekk. tip ta' radiation sħana. Mhux hekk. Wow. Technology, that suggests technology. Beyond anything we can imagine. Sakemm mhux xi ħaġa oħra bħal pereżempju bħal ma jgħid Vale li aħna qed naraw glimpse tagħhom, shadow tagħhom mir-realtà oħra. Għax hekk fimt? Għax aħna ninterrektjaw mal-4 dimension, imma we can only observe their shadow. That's interesting. Diri hemm ħafna teoriji. Yes, that's very interesting. Però naħseb like a fabric caught in a glimmer of light. Eżatt. Reflects in darkness. And it's like I don't know. Do you know? Ma nafx. Exactly, I don't know. Ma nafx. Jien per eżempju. But it makes, you know what? But it makes the experience of being here that more fun because it's mysterious. Eżatt. So you feel it and you experience it and you like it because it's part of the game. Fem kieku ma bdejx din biċċa xogħol. Il-kurżità. Il-kurżità. U naħseb kulħadd għandu l-kurżità. Kulħadd esperjenza xi ħaġa. Jien naħseb ukoll. Għax meta titkellem ma' xi ħadd jew jgħidulok le mbagħad jgħidulok. Jista' jkun. Hekk naħseb jien ukoll. Ġifieri xi ħaġa dejjem ikun hemm. Imma x'inhi mbagħad ma tistax toqgħod tikklassifika bħala ghost. It's not that. I don't know what it is, but there's something. Naħseb li kollox connected. Kollox part of everything. Probably. Toqgħod taħseb. Well, no, definitely. It's all part of this reality which we experience and it's great fun, man. It's great fun. It can get dark and ugly and tough and scary. But it's great fun. Sammaġina kieku kienu għax inti kifet jaħdmu ma jiġu għawek men jisom jaraw l-armamenti tagħna, jisom qed jilagħbu bina men dik il-ħaġa hija stramba. Jilagħbu bina kif? Inti kif tmur tidħol immaġina tħalt ant Mirko jien, tħalt l-dajn Mirko, imnejtlu kull minn bil-passi. U tlaqt il-barra, għamixlu l-entrata u tlaqt il-barra, fim? Mbagħad Mirko ħejġi tara għax. Xaħad daħal, fim? Imma ħadd ma weġġa, ħadd ma ġara xejn, fim ta'? Imma l-ħaġa hija sinister. Sek. It is interesting. Għax jifnaqbat nejlek, daw xet jiġi jagħmel. Let's for a moment assume that it's that. Li they're here. Forsi mhux qed jiġu jagħmlu men. Forsi x'qegħdin hawn jagħmlu. Kemm ilhom hawn. Jien naħseb kemm ilhom hawn bro, jien naħseb qatt ma telqu. U naħseb illi the game is happening here. But it's been a long game. And sometimes I wonder if in a game the players know that it's a game, but we don't know that it's a game, so we're not even the players, man. So what are we? An accessory. Yeah. But to what? To what freaking end? We are the tools, man. We are. How much is too much? Mbagħad taqgħod taħseb għalmet lilek man. Sa fejn taqbad tieqaf minn. Enough, man. Hemm infinità. No, mhux hekk. Infinità. It's the question again, but it's one question. Where, why? Are we here? And what is this? Why are we here? What is this? It's that question. True and true. That's your exercise in life. To ask yourself those two questions and find answers. That's your path.
Grazzi tal-li ġejġbi. Grazzi għalirek, man. Ħaddost ħafna, it was a great conversation. Istess, man. Proset, ha? Thank you. Keep it up. Grazzi tal-li segwejtu l-podcast. Għamlu like, share u subscribe. Għax tejnuna ħafna.